ħala kampanja mill-lajnuna li għetnata l-vitmi ta' t-terremot fil-ħajti, is salazjani ta' Dumbosko n-dew kampanja ta' ġbirta fondi. L-għan tal-kampanja u l-pajiz f'ir tal-Karibbew jirġajġi zviluppat kif kien qabel n mit-terremot għawid as nof nofsilu. Fader Erika Kija jispiega ma' Favorite News kif nibtet l-ideja li l Salesjani Salazjani Dumbosko tejn f'din il-kawza ġusta. Ħala Salazjani ta' Dumbosko għetnamlu kampanja pal fejn fejn niġbru għajnuna finanzjarja biex nkunu nistawnejnu il-xolit tana pala selezzjoni ma tfalu tlaqtu li ntlaqtu ħafna b-mod tanki għof fl-ħar terremot li kienem fħajti. Laqda selezjani ta' Dumbosko ilon fħajti għal dawn l-ħar 8 sena u ma jamlu xol għal tfal ta' t-toruq li l-faqar li esperjenzaw u jamlu għom delikwenti. Kollox din laqda fetħed daċ il-skola ta' snajja fil-post li tminja minnom in erdu totalment minħabba t-terremot. Rizultat ta' t-terremot mietu Selezjani, kif kifu kol madwar ħames mit student. Is-seleżjoni preżenti f'ħajti baqgħu fil-post fejn issa anka qed joffru lil vitmi kemm permezz tat-tinet. kol stabbilit grupp ta' ħaddiema umanitarji minn madwar id-dinja kollha sabiex jibnu l-iskejjel mill-ġdid. Il-fondi li se taw mill-ġabra f'Malta se jkunu amministrati mis-seleżjani biss. Għalhekk Fader Erik saħaq li m'hemmx riskju li jitnaqru xi fondi minnhom. Fader Erik zvela sklussivament ma' Favorite News l-ammont miġbur s'issa fl-ewwel ġimgħa ta' ġbir ta' fondi. Iva, nix inħabbarek l-ewel darba li sissa grazzi għal ġenerozita kbira tal-poplu Malti għawċi bħala sali zen iġbarna 60.000 euro. Ovvjament, hija somma sabiħa ħafna me tat qis li inġabru ftit aktar minn ġima l ħtiġitu tu ma kbar għalek l-appelti għaju għalek mista jkun il-Maltin jikomplu joffru mill- ftit u mill ħafna taħħom favur din il-kawza ġusta. Fader Erika Kija għandru s-siplimur personalment fil-ħajti fil-sajf sabiex sabiħu għattak misjoni mal-vitmi sfortunati ta' dini traċedja.